Il-ħamis filgħaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel żjara lill-kumpanija Level Academy, kumpanija li tispeċjalizza fit-taħriġ tal-gaming. Iż-żgħażagħ preżenti kellhom l-opportunità jitkellmu ma' Bernard Grech dwar kemm dan is-settur tal-gaming qed jikber f'pajjiżna u għalhekk saħħu li hemm bżonn li ninvestu aktar fih. Bernard Grech fakkar kif gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti b'saħħa f'dan is-settur sabiex isir qasam ekonomiku li jkun jista' jimraħ u jinħolqu impjiegi ġodda għaż-żgħażagħ. Jidher ċar li dan huwa potenzjal kbir, jidher ċar li ħajkunu jinħolqu aktar jobs ta' pagi b'saħħithom u dak ifisser kwalità ta' ħajja aħjar u l-isbaħ ħaġa huwa li huwa settur ekonomiku li ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. Dwar is-settur tal-e-sport kellimna mal-President tal-Malta E-Sport Association Michele Magro. L-industrija tal-e-sports f'Malta għadha tikber mhux ħażin, għandna challenges tagħna, però aħna dak ix-xogħol tagħna bħala assoċjazzjoni Maltija dwar l-e-sport hija li nħolqu ċertu struttura, noħolqu ċertu edukazzjoni u noħolqu ċertu public awareness madwar l-e-sports f'Malta. Gvern nazzjonalista se jirrikonoxxi l-e-sports bħala dixxilpina speċjalizzata filwaqt li jagħti appoġġ qawwi permezz ta' għotjiet tagħmir u taħriġ biex jissaħħaħ il-qasam tal-video gaming. L-e-sports hija attività, hija edukazzjoni, hija wkoll logħob illi jagħti l-opportunità ta' xogħol il-ħafna żgħażagħ, il-ħafna nies illi jieħduha bis-serjetà u se nkunu qegħdin allura ninvestu biljun euro biex wieħed mill-10 setturi jkun propju dan tal-e-sports. U x'nistgħu nagħmlu? Meta nkunu qegħdin investu f'dan is-settur, se nkunu qegħdin ngħinu kumpaniji businesses bħal dawn ikomplu jiffjorixxu, jikbru u allura jagħtu opportunitajiet akbar lil ħafna żgħażagħ Maltin u Awċin. Manka barranin iridu jiġu ġewwa l-gżira tagħna jew nkella jaħdmu fi-gżira tagħna inkluż iż-żgħażagħ li tqajna magħhom illum biex ikomplu ikabbru l-ħiliet tagħhom, it-talent tagħhom u jużaw ukoll biex jaħdmu f'dak li huwa wkoll sports għalina għal kull fini ta' dak li jfisser sports. Maria Franca Lanza, għal Net News.